Ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Marzu li għadda il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'9.3% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri tal-NSO ipprovduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li l-persuni jirreġistraw għax-xogħol f'Marzu li għadda naqsu b'182 ruħ minn fuq l-ewwel u t-tieni parti tar-reġistru tal-qatt biex sal-aħħar ta' Marzu li għadda il-persuni qiegħda nniżlu għal 1772. Imqabbel ma' Marzu tal-2013, l-aħħar xahar ta' Gvern Nazzjonalista, il-persuni qiegħda naqsu bi kważi 6200 ruħ biex illum pajjiżna għandu fost l-inqas rata ta' qatt f'dawn l-aħħar 20 sena. L-Uffiċċju tal-Istatistika qal li l-persuni qiegħda naqsu fil-kategoriji kollha bl-akbar tnaqqis ikun irreġistrat fost il-persuni li kienu ilhom ifittxu xogħol aktar minn sena. Iċ-ċifri juru wkoll il qatt fost il-persuni b'diżabilità naqas b'67 oħra biex issa niżlu għal 219. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.